L-ispeċjalista tal-għajnejn u deputat parlamentari Franco Mirċi għażvela li meta Joe Cassar kien sar Ministru għas-Saħħa, Mirċi kien offrilu pjan dwar kif tonqos il-lista ta' stennija għall-operazzjonijiet tal-katarretti. Iżda dakinhar ma kienx hemm irrieda li jkun attwat u minflok il-pjan qed jinħadem illum biex hekk iż-żmien ta' stennija l-operazzjoni tal-katarretti nieżel b'mod sostanzjali. Franco Mirċi kien qed iwieġeb allegazzjonijiet folots tad-deputat Claudette Buttigieg li qalet li fi żmien Gvern Nazzjonalista Mirċi kien jaħdem inqas f'Mater Dei. Fisser kif il-ħsieb tiegħu kien li jkun hemm teatru tal-operazzjonijiet ieħor li fih setgħu isiru mal-50 operazzjoni oħra fil-ġimgħa. Franco Mirċi kien offra li jidħol għal dan ix-xogħol bl-istess paga li kellu, però minant Joe Cassar kien semma biss li idea tajba u xejn iktar. Mirċi spjega kif il-kontribut tiegħu f'Mater Dei dejjem kien wieħed sostanzjali u żied li Buttigieg gidbet fil-konfront tiegħu meta pruvat tagħti impressjoni xort oħra. Gidba faħxija li tista' tivverifika l-fatti mal-istaff kollu ta' Mater Dei, tista' tivverifika l-fatti mar-reġistru li hemm fil-operating theatre, jiġri inna naħdmu l-ħdud u l-festi għal żmien twil u jien wieħed minn tnejn li dejjem ħdimt il-ħdud u l-festi mill-bidu. Franco Mirċi stieden lill-kelliema tal-Partit Nazzjonalista biex titkellem ma' ex-ministri u deputati nazzjonalisti u ssir taf minn għandhom kemm opera minnhom jew qrabathom nhar ta' Ħadd fi żmien Gvern Nazzjonalista.